Lauren Xikluna u Francesco Fenek iż-żewġ żgħażagħ mhix li jabiltil tal-Asana Cissé Sulejman ingħataw il-ħelsi mill-arrest. Xikluna li għandu 22 sena u Fenek li għandu 21 sena jinsabu mixlija li f'Mejju li għadda qatlu lill-Asana Cissé Sulejman mill-Kosta tal-Avorju waqt li kien miexi fi triq tiġrija f'ħalfar f'April li għadda. Huma jinsabu mixlija wkoll bl-attentat taqtil ta' żewġ irġiel oħra, wieħed mill-Ginea u l-ieħor mill-Gambja. Huma allegatament sparaw fid-direzzjoni tagħhom fl-istess triq bil-konsegwenza li ġarbu ġrieħi gravi. Il-Pulizija temmen li l-qtil tal-Asana kien motivat minn mibeda razzjali l-ewwel tax-xorta tiegħu f'pajjiżna. Bl-akkużati sparaw fuq persuna li ma kinux jafuha. Id-diviża ta' Xikluna u Fenek talbet għall-ħelsien mill-arrest tal-akkużati wara li nstemmu x-xhieda kollha. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Ien Farrugia laqgħet it-talba tagħhom fuq depożitu ta' 30,000 euro u garanzija personali ta' 20,000 euro. Huma ġew ordnati wkoll jiffirmaw kuljum fl-assa tal-Pulizija u ma joħorġux mid-dar bejn is-seba' ta' filgħaxija u s-sitta ta' filgħodu. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispettur Kitarno. Raġel ta' 32 sena nżamm arrestat wara l-ġimix li weġġa' ħafif lit-tfajla tiegħu. L-Ispettur Trevor Mikallef qal li l-akkużat ħebba t-tfajla tiegħu wara li pruvat waqfu milli juhu droga quddiem it-tfal. Viżibilment emozzjonat huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi fil-konfront tiegħu. L-avukat tiegħu għamlet talba lid-direttur tal-ħabs sabiex l-akkużat jinżamm fit-taqsima forensika tal-Isptar Monte Carmeli u jingħata l-għajnuna l-vizzju ta' droga. L-avukat tiegħu informat li l-qorti li l-kunjata taħdem gwardjan il-ħabs u saret talba lid-direttur tal-ħabs sabiex ma jkunx hemm kuntatt bejn il-kunjata u l-akkużat. Il-Maġistrat Simon Grech ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma. Silvio Camilleri ta' 35 sena mill-Gżira nżamm arrestat wara l-ġimix li batta serqiet. Il-kas seħħ fl-4 ta' Diċembru li għadda meta l-akkużat inqabad jisraq minn spiżerija f'Taġbix. L-Ispettur Lajden Zammit ċed li dakinhar l-akkużat daħal jisraq mill-ispiżerija armat, iżda spiċċa buċċu mikxuf wara l-waħda mill-impjegati ġibtitlu x-xella li kienet jatti wiċċu biha. Huwa ħarab minn fuq il-post wara li sera ammont ta' flus kontanti. Huwa ġie akkużat li l-għada uża l-forza fuq tfajla meta prova jisirq l-handbag. Il-kas seħħ fi triq luqa briffa fil-Gżira huwa kkawża ġrieħ ħfief fuq tfajla. Id-diviża rrakkomandat li l-akkużat jinżamm fit-taqsima forensika u jingħata l-għajnuna minħabba li bagħtim il-vizzju ta' droga. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispetturi Lajden Zammit, Fabian Fleri u Colin Sheldon. Rodri Grech ta' 34 sena nżamm arrestat wara li għamel ħsara fid-dar tal-ġenituri tiegħu minħabba l-vizzju tax-xorb. Il-kas seħħ il-ħadd fl-10 nofs ta' filgħaxija fiż-Żejtun. L-Ispettur Trevor Mikallef qal li nhar il-ħadd ċempletom l-akkużat u qalet li bina beda jkisri l-għaddar. Saħan sitra ħalla vit miftuħ werq l-għaddar bl-ilma. L-akkużat qal li ma jaħdimx u wieġeb mhux ħati tal-akkużi kontrih. Id-diviża talbet id-direttur tal-ħabs sabiex l-akkużat jingħata l-għajnuna kollha sabiex jegħleb il-vizzju tax-xorb. Il-Maġistrat Simon Grech ordnat sabiex jinżamm arrestat. Raġel ta' 23 sena mis-Somalja u li qgħod iż-żebu ċawdex ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li jammetta li kaġuna ġrieħi gravi fuq żagħżugħ ieħor. Il-kas seħħ is-sibt f'nofs il-lejl fi triq mhu qbel żebu ċawdex meta kkaġuna ġrieħi gravi fuq żagħżugħ ta' 24 sena mis-Somalja. L-akkużat aggredixxa li żagħżugħ poġġed bil-ponta u li jaqta' tant li l-vittma kellu jittieħed l-Isptar Ġenerali ċawdex. Huwa ngħata l-ħelsien mill-arrest b'diversi kundizzjonijiet bil-Maġistrat Bridget Sultana ordnat sabiex l-akkużat jiffirma fl-assa tal-Pulizija tar-Rabat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.